huwa jifhimna tafux, l-uġieħ tagħna jafu sew, ran il-libru jmut fuq is-salib. Firda iva ġelek tistaqsi ħafna domandi. Għaliex? Imma wkoll biex niċċelebraw il-fidi tiegħu. Għax tassew il-ħajja ta' kull bniedem. Ġesu llum qed ifakkarna li huma tassew ħejjin. Kollox se jkollna nħallu għarajna. Ma nisbieħ li kellu Peppino iktar qed jispikkaw bħalissa. Ma żżommx f'qalba għad-denin, ma tifraħx b'dak li mhux sewwa. Diversi kummissjonijiet fil-politika bħala segretarju parlamentari fl-iktar soċjetà bilanċjata. Hemm aktar jiġifieri li jħobb nagħtu attenzjoni u li jgħid l-interessi l-oħrajn jgħidulek ħabib. Inti iva sibta t-triq li tgħaddihom il-koll.